Lahwa fl-Australja, kull-nar ta' erba' fil-disa' ta' fil fuq Tull-ewel medda ta' 200 metru tal-moll il-ġdijt ta' Pinto 4 u 5 trakka l-ewel cruise liner, baktar minn 4.000 passiġir a bord. Il-moll forma parte minn proġet b'investiment ta' 25 miljon euro, fejn -in l-Aġenzija Infrastructure Malta għed testend il ta' Pinto u tibni mill-ġdijt il-moll tal-askaris, għal-spazju tarmeċ kontinu bejn iż-żewċ mollijiet. Blajnuna ta' bu għadasa specializzati fil-kostruzzjoni taħt l-ilma, il-ħadima poġġew kolonni u strutturi gbar tal-Konkos font 20 metru, biex b'new pedamenti għas-sodda tal-moll il-ġdid. Il-moll ġi jastiz metru biex jakomoda l-irbit ta' cruise liners minna l-użu ta' braken. Bil-cruise liner fil momenti għabel ma' trakka ma' dan il-moll, il-kap ta' taqsima marittima ta' infrastructure Malta l-perit Janis Borge spiegat aktar il-xoll li sar fuq dan il-moll. Pratikament għaw nekkina xoll ta' konstruzzjoni taħt l-ilma fejn fejn saru xoll bil-piles u koll bil-precast blocks fejn poġġaw taħt l-ilma u bil-konkos un bat imbena dad li għedin fuq. ix kontrattur għala xolijiet fuq in-naħa ta' barra tal-moll filwaqt li xolijiet fuq in-naħa ta' ġewwa mistennija jitkomplew fi żmien li ġej. Hekk kif jitlesta l-proġett dan il-moll se jintroduċi spazju ġdid tarmiċ tant meħtieġ u adegwat f'din il-parti tal-port il-kbir. Il-kap eżekutiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Schwirep spjega kif dan l-investiment il-moliet mibnija mhux bis se jtejbu l-effiċjenza operattiva fil-port il-kbir, iżda se jprovdu faċilitajiet aktar moderni l irmiċ u jagħtu l-infrastruttura meħtieġa biex il-cruise liners jor ġebtu mal-mull minnajri l tal-Braken. Dis-sena il-Valletta Cruz Port għed t-istanna li konna sena uħra rekord il-fuq minn disa passiġir għallura l-proġett li t-lesta da zbin importanti ħafna għaxu għafibu tal istaġun u għed t li ħajn ħafna drabi bħalma bħal ma Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura, Chris Bonnet, spiega kif dan il-proġett imurit fit ma l-impenta l-gvern li kompli investi f-reġenerazzjoni ta' madwar il-port il-gbir. Jidda li l sajf turizmu u għalek l-infrastruttura ta' għanajja l biex tilqa id-domanda il-li sajkonna. Xol ta' kualita, ta' kualita, tuassalna għal-ekonomija ta' kualita.